Il-Gvern ma tax dettalji dwar żewġ direct orders ta' 4 miljun euro f'total li ngħataw minn Sports Malta għal xogħol fix-shooting range. Kien il-kap tal-Oppożizzjoni Llejla li għamel numru ta' mistoqsijiet parlamentari supplementari dwar dawn id-direct orders li ma' mistoqsijiet baqgħu mhux imwieġba. Fil-fatt, fil-ħin tal-mistoqsijiet, il-kap tal-Oppożizzjoni Llejla staqsa dwar iż-żewġ direct orders ta' 2.3 miljun euro il-waħda u taħt liema artiklu tal-liġi ngħataw dawn id-direct orders. Il-mistoqsija dwar id-direct orders saret mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima wieġeb biss li kollox sar skont ir-regoli, iżda ma tax dettalji. Il-kap tal-Oppożizzjoni Llejla qal li l-liġi tispeċifika li fejn l-ammont jaqbes il-120,000 euro allura trid tinħareġ offerta, iżda f'dawn il-każi dan ma sarx u staqsa għalfejn. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima assigura li kull ordni li ħarġet mill-Ministeru tal-Edukazzjoni kienet skont ir-regoli, iżda reġa' ma tax dettalji. Il-kap tal-Oppożizzjoni insista li l-mistoqsija kienet dwar direct orders minn Sports Malta f'Novembru tas-sena l-oħra ta' 2 miljun euro l-waħda u saħaq għad-dettalji u qal li jrid ikun hemm raġunijiet ċari għaliex isiru l-eċċezzjonijiet fil-proċeduri u staqsa x'kienu dawn l-eċċezzjonijiet jekk kien hemm. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal li l-proċeduri ta' negozjar tal-offerti tispeċifika li l-liġijiet ikunu osservati mill-Ministeru tal-Finanzi.